Iċ-ċirkostanzi straordinarji li qed nixu bħalissa ma waqfux lill-Qasun ta' Grima milli tiċċelebra l-mit sena mit-twelid tagħha fid-dar tal-anzjani tas-Sakra Familja fin-Naxxar. Assunta twieldet fl-1920 familja ta' 6 tfal. Twieldet, trabbiet u għexet il-Ħamrun. Iż-żewġet u kellha 3 tfal. Mawa News Assunta rrakkontat kif ta' tifla ċkejkna li kienet li hemm kienet bil-għaqal iżżur lin-nannita biex ma jħallux waħda. Jiena ma kontx imgħarrba li oħti kienet tiċċejtel tagħna. Imma jiena dejjem man-nanna imorru noqdu magħha fil-għaxija ta' ħallux waħda. Irrakkontat kif l-imħabba lejn żewġa kibret ma' kull jum li għadda. U kif minħabba li kien attur, għattaw ħafna minn ħajjithom it-teatru, iżda mhux biss, hekk kif sifru ħafna drabi. Jirreċċa teatri, kif direttu, konna mmorru fit-teatri, mogħna l-Italja l-istess. Jiena u ilu ħafna kont għadni l-ħajjar tiegħi. Assunta kellha dan il-messaġġ għall-anzjani bħala biex fi żmien il-pandemija jobdu lill-awtoritajiet tas-saħħa u ma joħorġux bla bżonn. Minkejja li bħalissa tinsab maqfula fid-dar tal-anzjani, Assunta xorta ċċelebrat eluq snina flimkien ma' sħaba u kieres li f'atmosfera ta' ċabċib u ferħ iċċelebraw ċentinarju ta' ħajja rikka mimlija mħabba. Kif kura tal-bejdi!